Tul-aħħar 24 siegħa feġġew 13 każ ta' COVID-19 f'pajjiżna minn fost 1022 test. Dan ifisser li Malta issa għandha total ta' 412 każ ta' coronavirus illi ħarġu minn 21,164 test illi saru. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci qalet ukoll li 38 persuna oħra fiequ minn din il-marda biex issa għandna total ta' 82 persuna imfejqa. Fl-istess ħin żewġ pazjenti għadhom qed jinżammu fit-Taqsima tal-Kura intensiva fl-Isptar Mater Dei, wieħed minnhom għadu fuq il-ventilatur. 4 mill-każijiet ikkonfermati illum huma immigranti miċ-ċentru l-miftuħ ta' l-aħħar li bħalissa jinsab kollu kemmu taħt kwarantina. Hawnhekk is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika qalet li minħabba li għadhom qed ifeġġu każijiet ġodda mir-residenti taċ-ċentru, il-perjodu ta' kwarantina se jiġi estis. Bħalma konna qegħdin taraw aħna bqajna għaddejjin kemm billi naraw jekk hemm x'nies li kellhom sintomi f'dan il-villaġġ. Imma anke at random konna qegħdin nagħmlu kuljum testijiet fuq dawn il-persuni ħan naraw jekk kunx hemm iktar każijiet. Lan tagħna huwa li kemm jista' jkun nikkontenjaw is-sitwazzjoni fejn inti jkollok każijiet li jkunu pożittivi dawn tkun tista' tiżolhom. Anzjana ta' 96 sena li kienet daħlet l-isptar għal raġunijiet oħra wkoll ittestjat fil-pożittiv. Il-Professur Gauci qalet li din għadha qed tinżamm l-Isptar Mater Dei u tinsab f'qagħda stabbli. Maltija ta' 46 sena li riżultat fil-pożittiv fl-aħħar 24 siegħa hija sit ta' ħanut. Il-Professur Gauci qalet li l-mara qalqet il-ħanut iżda kienet qed twassal ix-xirjiet lil xi klijenti. L-awtoritajiet tas-saħħa qed jieħdu informazzjoni mill-pazjenta dwar li ma' klijenti qdiet f'dan iż-żmien biex dawn jinżammu fi kwarantina u jiġu ttestjati jekk jiżviluppaw xi sintomi. Malti ta' 44 sena li rriżulta fil-pożittiv jidher li kien għadu qed imur għax-xogħol u fil-fatt żewġ persuni li kellhom kuntatt miegħu fuq il-post tax-xogħol u żewġ tiqraba tiegħu il-kol qed jinżammu fi kwarantina. Raġel minn New Guinea li jgħix Malta rriżulta fil-pożittiv ukoll. Dan ħadem l-aħħar fil-15 ta' April u l-awtoritajiet tas-saħħa għaddejjin bl-intraċċar tal-kollegi tiegħu u tal-persuni illi jgħix magħhom. Ħaddiema ta' San Vincenz ta' 22 sena wkoll irriżultat fil-pożittiv. Din kellha kuntatt ma' pazjenta oħra li rriżultat fil-pożittiv din il-ġimgħa u għalhekk kienet qed tinżamm fi kwarantina. Importanti li aħna meta nkunu qegħdin f'postijiet tax-xogħol kemm jista' jkun innaqsu l-ammont ta' affarijiet li għandna, affarijiet li jkollna anke fuq id-desks tagħna, aħna ngħidu li m'għandekx tneħħi pereżempju clutters, ħalli inti kemm jista' jkun ikollok is-surfaces ta' fejn inti tkun qed taħdem li huwa kemm jista' jkun nadif. Irriżulta fil-pożittiv ukoll Ingliż ta' 58 sena li jgħix Malta li ddaħħal l-isptar għal raġunijiet oħra. Dan irriżulta fil-pożittiv wara li sarlu test ta' rutina u bħalissa qed jinżamm iżolat. Raġel mis-Sri Lanka ta' 28 sena li kien f'kuntatt ma' każ ieħor jinsab fi kwarantina. Maltija ta' 59 sena li kellha kuntatt ma' qarib wieħed biss u Malti ta' 60 sena li ma kienx qed jaħdem il-kol irriżultaw fil-pożittiv. Dejjem nagħmel l-appell tiegħi li ejjew nikkontrollaw din is-sitwazzjoni, ejjew nieħdu ħsieb saħħitna, nieħdu ħsieb lil dawk l-anzjani u n-nies li għandhom mart kroniku biex aħna ngħinuhom fil-bżonnijiet tagħhom ħalli huma jkun jistgħu joqogħdu d-dar u joħorġu biss għal vera bżonnijiet tagħkom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.